dinja xabla tal-battalja pratikament, mhux ta' triq. Hija x-xabla miżmuma fl-oratorju ta' San Giuseppe ma' ġemp il-Knisja ta' San Lawrenz fil-Birgu. It-tradizzjoni tgħid li din ix-xabla u l-kappelli hemm magħha kienu tal-Gran Mastru Jean Parizeau de la Vallette. U fit-tmiem l-assedju b'turija ta' ringrazzjament ippreżentahom lil Santa Maria da Mascena fil-kappella dedikata lilha. Skont l-istess tradizzjoni, matul l-assedju l-Gran Mastru kien jiġi jitlob hawnhekk għall-kubtejħ quddiem ix-xbija tal-Madonna. Miktub iswed fuq l-abjad fl-arkivi, jien ma sibċej u kollegi oħra l-istess jgħidu. L-unika ħaġa li hija ċerta miktuba iswed fuq abjad, inċidentalment instab eżatti taħta min il-lapida hawnhekk, hija fil-late 1700s u hija lapida ta' meta ġiet irrestawrata l-kappella u jien għad miktuba fuqha miktub li kollox li nafu l-lum li devallet ġi hawnhekk fl-aħħar tal-assedju u bħala wirja ta' fidi ħalla l-kappell u x-xabla Ensis et Galerus. U għandek il-provi hemmhekk li l-iktar provi li għandna huma miktubin taħt ix-xabla stess li saret almenu waqt iż-żmien tal-kavalliri. Ix-xabla ġibdet l-attenzjoni tal-Malta Historical Fencing Association li l-membri tagħha jitħarġu jippratikaw l-arti marzjali Ewropej u anki tar-riċerkatur Franco Davis, mhux biss membru tal-għaqda, iżda wkoll għamel studju dwar ix-xabla. Taħt il-maestru Andrej Xwieref, il-President tal-Assoċjazzjoni, deċidejna niġu nagħmlu daqsxejn riċerka u ħallewna anki nkejluha u niżnuha u nexxina nagħmlu replika kważi perfetta tagħha biex nippruvaw nippratikaw fuq xabla li ntużat maqaw Malta. U nużaw tekniċi li huma ta' dak iż-żmien. Hemm trattati li huma wkoll fil-Biblioteka Nazzjonali ta' kif wieħed għandu jitrejnja b'dittib ta' xabla, kif jiġġieled biha mhux jitrejnjax. Ovvjament it-training kien isir dak iż-żmien mhux għall-gost għall-gwerra kien hemm arma letali. Ijiex jew le x-xabla li akkumpanjat lil De La Vallette matul l-assedju l-kbir 450 sena ilu għal xi wħud ftit jimporta. Il-valur storiku tagħha huwa kbir xorta waħda. Hija xabla ta' gwerra ta' nofs 15-il sekl għaw tal-1500s. Ġifieri l-probabilità li ntużat fl-assedju hija kbira ħafna, daw dittib ta' xabla kienet tintuża żgur. Ix-xabla magħmula minn ħadid mastiet, ovvjament ma jistax ikun materjal ieħor. Hija titgħawweġ bħal kwalunkwe xabla, hija xabla ta' valur għal dak iż-żmien, jiġi xabla ma kienitx ċarma sempliċi li tagħmilha malaj. High quality sword li jiġri u għandha ovvjament it-tip ta' xabla li hija side sword ngħidula aħna daw żminijiet. Side sword sempliċiment xabla tal-ġemp. Bl-Ingliż jgħidula wkoll early rapier, jiġifieri tip ta' xabla li kollha l-protezzjoni madwar idejk li ntużat iktar fi żmien iktar għal-duelli. Imma din hija early side sword għal hija military għax hija wiesa u tintuża biex taqta kif ukoll għall-ponta. U plassek il-blade il-xafreja saħħitha u kapaċi tilqa' daqqiet kontra armi oħrajn. Hija pjuttost ila bħala xabla, kważi 2 kilos. Sa dan it-tant ix-xabla l-oħra ta' De La Vallette, dik li qisu kulħadd jafferm aktar dwarha minn din u li kulħadd irida Malta, tibqa' tinżamm fil-Louvre fi Franza.